Huma 5 l-applikazzjonijiet pendenti biex jingħataw permessi li jiftħu postijiet ta' akkomodazzjoni ġodda fil-Gżira Awċija. B'mistoqsija parlamentari li saret lill-Ministru Għal-Għawdex irriżulta li hemm żewġ applikazzjonijiet għal lukandi ta' żewġ stilel, waħda għal 14 sodda u oħra għal 38 sodda. Hemm ukoll applikazzjoni għal lukanda ġdida terba' stilel li hu pjanati li jkollha 72 sodda filwaqt li lukanda oħra applikati li testendi fl-istess livell biex toffri 28 sodda oħra. Hemm ukoll applikazzjoni għal guest house u hostel, it-tnejn joffru 20 sodda kull wieħed. Imkejjen viċin Industrija Fawdex qaru ma' One News li l-interess qawwi għall-investiment fil-Gżira Awċija huwa mnebbaħ mir-rekords bla preċedent tat-turisti li esperjenza fil-Gżira ġara tagħna, kemm fl-istaġun sajfi iżda aktar importanti fix-shoulder months. U kif ukoll minħabba l-prospetti ta' influss ta' studenti li mistennija jattendu l-iskola medika l-ġdida. Bejn Jannar u Ġunju kienu 393,362 it-turisti li ddeċidew li qattaw ġurnata jduru Għawdex u Kemuna, filwaqt li fl-istess perjodu l-ammont tal-jili li qattaw it-turisti f'Għawdex kien ta' 46,288, ġifieri id-doppju ta' dak irreġistrat fl-2012.